Minn nhar it-tnejn il-prezz tal-petrol u d-diesel jorħos bi 3 ċentezmi oħra. Bekk minn €38 il-prezz tal-petrol se jinżel għal €35 kull litru. Fl-istess waqt il-prezz tad-diesel minn €31 se jinżel għal €28. Fis-sentejn ta' din il-leġislatura b'mod konsistenti Gvern Laburista ħadem politika ta' stabilità u roħs fil-prezzijiet tal-fjuwil. Minn għada il-prezz tal-petrol u d-diesel se jerġa' jorħos 3 ċentezmi oħra. U daħħa jkun 8 roħs fil-prezz tal-petrol u 6 roħs fil-prezz tad-diesel f'dawn is-sentejn lill-poplu tagħna il-fiduċja tiegħu. Dan jikkontrasta bil-kbir ma' dak li ġara taħt Gvern Nazzjonalista li kien responsabbli għal żieda wara l-oħra tal-petrol u d-diesel. Barra minn hekk din il-ġimgħa stess kienet ippubblikata statistika tal-Kummissjoni Ewropea li turi żieda fil-prezz tal-fjuwil madwar l-Ewropa. Bil-prezz tal-petrol jiżdied b'medja ta' 8 ċentezmi u dak tad-diesel b'medja ta' 9 ċentezmi. Iżda l-konsumaturi f'pajjiżna ma ħassew ebda effett kif il-Gvern kompla jimplementa aktar roħs. Il-Prim Ministru saħaq li permezz ta' dan ir-roħs il-poplu għandu prova oħra li l-Partit Nazzjonalista jara biss sa xiber imnieħru u li dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien jintilef f'tebqatajn. Dan b'differenza għal gvern li f'sentejn qed jassigura stabilità u serħan il-moħħ li l-prezz ma jollix. Barra li tajna serħan il-moħħ tal-istabilità, raħħasna il-prezz tal-petrol u d-diesel, raħħasnieh għal 6-8 darbiet u issa minn għada ħajkun qed jerġa' jorħos u dan huwa frott ta' politika matura li tħares il-qudiem. Politika ta' stabilità, politika ta' għaqal, politika li għalija Malta hija ottimista u bir-raġun Malta ottimista.